kif int? Alright, bonġu. Mela fl-axar sena u nofs ma titnifis. Ħatkellimna naqa ma xbajċ tiskarta. Toqgħod tħares lejha, toqgħod toħlom fuqha. Bil-labbes ma xoffa, tgerrem il-gomma u tippopalek sorma. Issa l-kapra ġarraku ta' kittini twissija. Bonġu, bonġu, bonġu. Arana issa kien tifel kwir, arannaqa kif spiċċa. Ikkelmilna ġiex nisa, ta' naħseb spizjana. Maran spizjara, naħseb bella ġiex pilżu minna li qed iħossa. Issa jeqret bis fuq diżob ta' sistema. Stay woke. Bonġu, kif int? Bonġu, bonġu, kif int? Alright, bonġu. Mella stiħanaddu għalik. Ġej, janna ftaf li dwanni bil-qalzit tat-taħt. Bla enerġija kull ma nikol fil-lodu l-armu 3 missed calls. Noħlom meta nasan neqleb mi polo għal-Porsche. U ma jivvintaw l-avvenimenti jinskuza la ma morġ. Jobbodu minn taħt jitkazaw għax indijom it-tort. Kelmuni biex jajdu minn wara dari. Issa kelma b'kelma ġalek issir tafni. Bonġu.